Żewġ spazji maquda flimkien se jissarfu fi ġnien il-Madonna tal-Vitorja, ġnien komunitarju li se jagħti ħajja ġdida lil dan il-post rikreattiv fil-qalba ta' Pembroke. Ħabret dan il-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli waqt żjara li xogħlijiet fuq dan il-proġett flimkien mat-tim ta' Project Green, membri tal-Kunsill Lokali ta' Pembroke u s-Sindku Kejlen Zammit. Li iktar minn terz ta' dan li issa ser ikun ġnien ġdid ta' 2200 metru kwadru, iktar minn terz tiegħu kien hawnhekk tarmak. Jiġifieri rajna li naqdu spazju li kien eżistenti, li kellu bżonn jiġi riġenerat. Neħħejna ammont ta' tarmak u qegħdin nestendu żewġ spazji flimkien biex qegħdin noħolqu ġnien ġdid. U b'dan il-mod ser nibqgħu naħdmu wkoll mal-Kunsilli Lokali fejn nidentifikaw areas li forsi jew kienu tarmak jew kienu barriri u minflok lin-nies ta' dik il-lokalità nkunu qegħdin intuhom spazju miftuħ u spazju ambjentali. Il-Ministru Dalli qalet li sissa 25% tas-sit kollu tiġa nbidel fi spazju aħdar, filwaqt li l-ispazji tal-parkeġġ eżistenti inżammu kollha issa ġew pożizzjonati ftit metri l-bogħod biex jagħmlu spazju għaż-żoni l-ġodda tal-passaġġi. L-EV Charging Station huwa mistenni li jibda jopera fil-ġimgħat li ġejjin. Fiċ-ċentru tal-proġett hemm pjan biex jiġu preservati l-elementi storiċi filwaqt li jinħolqu spazji ġodda u aċċessibbli. Siġra tal-ballut matura se titħawwel fiż-żona madwar l-istruttura ċirkolari eżistenti tal-ġebel u se ssir ċentru simboliku punt fokali għaż-żona tal-bankijiet. Il-Project Manager Joseph Borda minn Project Green spjega li żona li ma kienitx qed tintuża qed tiġi trasformata fi spazju miftuħ u vibranti f'qalb żona urbana. Qed nużaw kemm jista' jkun ġebel li kien tiġa qiegħed hawnhekk qed nużaw biex nibnu ċ-ċnut ukoll tal-madwar. Żied jgħid li b'konsultazzjoni mar-residenti ta' Pembroke, Project Green qiegħed iżomm il-karattru tal-lokalità billi qiegħed jirrestawra l-elementi storiċi waqt li qiegħed ukoll joħloq passaġġi ġodda l-aċċessibilità aħjar.